Kont taf li f'pajjiżna hawn 4,000 persuna li bagħthom il-kundizzjoni tal-epilessija u li għatawn 30% tal-każi li għadhom mhux ikkontrollati. Dawn il-fatti ħarġu għad konferenza ta' raħbarijiet minn Caritas Malta Epilepsy Association ftit jembis qabel mad-dinja tfakkar lil min ibati minn din il-kundizzjoni. Fil-fatt, il-jum dinji tal-persuni li batu mill-epilessija jitfakkar it-nej li ġej l-10 ta' frar. Għalkemm l-epilessija tista' tkun ikkontrollata bil-mediċina għatfadal ħafna li għandhom żon lajnuna iżda jibżaw qabel ma jimqar jibdew jelbuha. Fil-fatt il-Caritas ikonxja wkoll li hemm min jaħbel kundizzjoni saħansitra minn dawk l-aktar qrib tagħhom. Dan wassal għal ħtieġa dejjem akbar ta' aktar kuxjenza biex tinqelb darba l dejjem l-istigma. Fil-fatt isir taħriġ volontarju lil-nies biex ikunu jafu aktar dwar l-epilessija fosthom lill-pulizija, care workers, staff tal-Inspire u d-dar tal-Providenza u għallima fost l-oħrajn. Ġifieri mhux għax wieħed għandu l-epilessija tiegħek kollox, il-kondizzjoni medika bħal huma ħafna kondizzjonijiet mediċi oħrajn. Sfortament hija kondizzjoni moħbija, mhux wieħed pereżempju ħajnduna li xi ħadd jinnaf għandu problemi kollu visual impairment jew xat ma jistax jisma, imma kondizjoni li hija moħbija. Allora dak li jkun iktar forsi inqas forsi huwa less li jammetti li għandu l-kondizzjoni. Għal dan il-għan ukoll fl-14 ta' Marzu se tkun qed tittella konferenza f'Lukanda f'Buġibba bit-tema epilessija x'hemm ġdid. Għal din l-10 konferenza f'20 sena organizzata mill-Caritas Malta Epilepsy Association ġew mistiedna qatt ta' professjonisti u mediċi lokali u baranin fejn se jkun ipprovdut ukoll servizz ta' interpretu għal dawk li kollhom bżonn. Il-konferenza li se tinfetaħ mill-President ta' Malta George Vella se jkollha wkoll qatt ta' workshops interattivi. Il-Caritas Malta Epilepsy Association ilha mwaqfa mill-1996 u hija affiljata mal-International Bureau Epilepsy. Tagħmel ħidma sivja ta' wens u fejqan lill-persuni li jbagħtu minn din il-kundizzjoni iżda wkoll lill-qraba tagħhom. Għax l-idea ta' din l-assoċjazzjoni li meta ssib minn jifmeħ il-pis ta' salib ikun eħfef milli kieku tkun waħdek, il-kelliem appellaw lil min għandu bżonn lajnuna biex jagħmel kuraġġ u jfittixha. Moħħhom istrieħ li hemm professjonisti kapaċi jgħinuh.